Bejn is-Sibt 28 ta' Frar u l-4 18 ta' Marzu se jibda tqassim tad-dokument tal-votazzjoni għar-referendum tal-kaċċa fir-rebbiegħa u l-elezzjonijiet għall-Kunsilli Lokali. It-tqassim tad-dokument se jsir bejn id-9 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar u s-satejn u nofs ta' wara nofsinhar u 8 ta' filgħaxija. Ma' One News, il-kap tal-Ufficju elettorali tal-Partit Laburista Gatt spjega min se jkun eligibbli jivvota kemm għar-referendum kif ukoll għall-Kunsilli Lokali. Ħajkun dokument tal-vot għar-referendum. Ovvjament dawk ħajrċifuh dawk l-elettori kollha li huma eligibbli jivvotaw għall-elezzjoni ġenerali għax jaqa' taħt il-General Elections Act. Imbagħad ħajkollna d-dokument tal-vot tal-Kunsilli Lokali. ħajrċivuh dawk li għandhom elezzjoni ta' Kunsillu Lokali fil-lokal tagħhom, ħajrċivuh minn dawn ukoll dawk li ħajkunu għalqu is-16 sal-10 ta' April li ġej u dawk il-barranin li huma ċittadini tal-Unjoni Ewropea li għandhom residenza Malta. Id-dokument tal-vot għar-referendum u dokument tal-Kunsilli Lokali se jkollhom kulur differenti minn xulxin. Id-dokument tal-votazzjoni tar-referendum ħajkun fuq xejn griża ċara, fil-waqt dak tal-Kunsillu Lokali ħajkun bil-background aħdar. Gatt qal li l-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista għaddej b'ħidma kontinwa mal-Kummissjoni Elettorali. L-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista jidħol fi sħiħ dwar is-sorverjal fil-proċess tas-sorverjal kollu fil-proċess tal-Kummissjoni Elettorali. Għaldaqstant, minn meta ħareġ ir-ritt minn 15 ta' Jannar il-hawn l-Uffiċċju Elettorali b'koordinazzjoni sieħa mal-Kummissjoni Elettorali qed jagħmel il-proċess kollu ta' sorverjal ta' stampar, pereżempju tad-dokumenti tal-votazzjoni tal-proċess. Intant il-Kummissjoni Elettorali fakret li huwa importanti li fid-dar ikun hemm persuna ta' età matura biex tirċievi u tiffirma d-dokumenti għall-votazzjoni li se jkunu mqassma mill-uffiċjali tal-Pulizija.